Wara snin ta' abbandun bil-konsegwenza li ma setax jintuża, iċ-ċentru parrokjali ta' Żurrieq għaddej minn trasformazzjoni totali bil-għan li jerġa' jibda jitgawda mill-qdiet volontarji tal-lokal. Waqt żjara fuq il-post lil ħaddiema tad-Dipartiment ta' Xogħlijiet Pubbliċi li qed iwettqu l-proġett is-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia segwa din ir-riġenerazzjoni li għaddejja b'ritmu maġġel biex fi xhur li ġejjin il-post jerġa' jkun aċċessibbli. Fost oħrajn ix-xogħlijiet inkludu tibdil tas-sistemi sanitarji tal-elettriku u s-sigurtà, toħħil ta' madum u l-installazzjoni ta' lift fost oħrajn, akkumpanjat mill-Arċiprid Dun Daniel Cardona u s-Sindku tal-lokalità Rita Grima. Farrugia spjega kif għażriera il-post kien lok fejn setgħu jiltaqgħu u jikkreaw irwieħhom f'diversi attivitajiet. Qegħdin nagħtu l-impenn tagħna kollu bħala Public Works sabiex dan l-ispazju jinbidel fi spazju fejn il-komunità taż-Żurrieq tingħaqad flimkien. L-impenn tagħna huwa li nżommu l-komunitajiet tagħna ħajjin kuljum kemm jista' jkun. L-Arċiprid irringrazzja tax-xogħlijiet li qegħdin isiru mill-Gvern waqt li jaċċenna kif meta jitlesta ċ-ċentru jerġa' jibda jservi bħala post fejn il-parroċċa kif ukoll il-qdiet volontari f'sensieħ ta' komunità. Dan il-post kien jintuża għal diversi laqgħat, diversi attivitajiet li l-parroċċa torganizza flimkien ma' qdiet oħra tal-parroċċa. Jekk il-Bambi Drid fix-xhur li ġej wara jitlesta dan il-proġett, kun nistgħu nużawh għal laqgħat għal diversi attivitajiet li l-qdiet tal-parroċċa jkollhom bżonn u għalhekk ukoll tgħin biex il-komunità tkompli tikber u tissaħħaħ ukoll anke f'din lokalità ta' Żurrieq.